Fi Spanja l-Prim Ministru Robert Abela qed jattendi għal laqgħat tal-Med9 li jiġbru flimkien 9 pajjiżi min-naħa t'isfel tal-Unjoni Ewropea. Din il-laqgħa qed issir ġimgħa qabel li fi Brussell jitlaqa' il-Kunsill Ewropew. Fi Spanja hemm preżenti wkoll il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen u l-President tal-Kunsill Ewropew Charles Michel. Din il-laqgħa għandha lan li l-mexxejja tal-pajjiż li jmisshom il-Mediterran jiddiskutu pożizzjonijiet komuni dwar suġġetti li jaqtuhom bl-istess mod. Fost oħrajn bħalissa is-settur tal-enerġija qed jibqa' fuq nett tal-aġenda tant li din it-tema kienet fost dawk ewlenin hekk kif l-Ewropa qed tiffaċċja sfidi kbar f'dan is-settur. Il-Gvern Malti permezz tal-Prim Ministru Robert Abela qed jibqa' jimbotta dwar il-ħtieġa ta' soluzzjonijiet b'saħħithom li jieħdu ħsieb il-familji u n-negozji. Fil-fatt din kienet politika li l-Gvern Malti ħaddan sa mill-bidu li faqqaw il-kriżijiet tal-pandemija u l-gwerra fl-Ukrajna. Gwerra li ma setax jonqos li terġa' tkun fuq l-aġenda tal-mexxejja bil-konsegwenzi ekonomiċi u soċjali ikunu fost dawk diskussi. Jirriżulta li tema fuq l-aġenda f'Alicante kienet dik dwar jekk proġetti ta' enerġija rinnovabbli għandhomx ikollhom proċessi ta' permessi iktar veloċi, dan biex l-Unjoni Ewropea tkompli tassigura wkoll is-sigurtà tal-provvista u tnaqqas id-dipendenza fuq forzi esterni. Fil-fatt l-Unjoni Ewropea hija imħassba li s-settur tal-enerġija jista' anke jaffettwa r-ritmu ekonomiku u hawn id-diskussjoni daret ukoll fuq kif se tkun sostnuta l-ekonomija. Huwa summit importanti ferm partikolarment għal dawk l-Istati membri tal-Unjoni Ewropea li jinsabu fir-reġjun tal-Mediterran fosthom naturalment pajjiżna, is-suġġett primarju li tħaddidna dwaru kien dak tal-enerġija, illi hija realtà li qed timpatta l-Istati membri kollha, timpatta d-dinja kollha fil-verità, u rajna kif l-aħħar xhur kellek prezzijiet li kostantement telgħu il fuq u qed naraw illum xi pressjonijiet diversi hemm f'kull stat membru kemm fejn jolqot is-settur tan-negozji, kemm fejn jolqot is-settur tad-djar tal-familji u pressjonijiet li ftit rajna bħalhom f'dawn l-aħħar 20 ta' snin. U għalhekk nemmen illi kienet deċiżjoni għaqlija ta' pajjiżna dik illi fi frar li għadda meta faqqat il-gwerra u anke meta bdiet il-pandemija illi nżommu l-prezzijiet tal-enerġija kif ukoll tal-fuels frata stabbli ġifieri mollejnihom saħansitra waqt il-pandemija raħħasna l-prezz tal-fuels u tara kemm kienet dik deċiżjoni ewlenija anke meta tikkuntrasta ma' dak li qed jiġri f'pajjiżi oħra li ħallit benefiċċju importanti f'pajjiżna anke biex żammejna kemm jista' jkun ir-rata ta' inflazzjoni baxxa, imma wkoll billi żammejna l-konfidenza fil-poplu tagħna illi jista' jibqa' jonfoq, li jista' jibqa' jikkonsma u fin-negozji tagħna illi minkejja dal-pressjonijiet li smajna llum madwar il-mejda kemm huma kbar, imma n-negozji tagħna kif ukoll negozji barranin baqgħu jaraw lil pajjiżna bħala dak il-pajjiż li jisilfuh u jagħtuh il-fiduċja tagħhom u jibqgħu jinvestu b'tant saħħa fih.